Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jikkunsidra immedjatament sabiex jalaq l-iskejjel. Appell mill-Union of Professional Educators Voice of the Workers fi stqarrija fejn esprimiet tħassib ġenwin tagħha fl-isfond ta' żieda qawwija fil-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Fi stqarrija il-UPE saħqet li s-sitwazzjoni m'għadix waħda sostenibbli u li bil-ftuħ tal-iskejjel fi ftit jiem oħra il-każi ċertament ser ikunu qed jiżdiedu pis akbar fuq is-sistema tas-saħħa ta' Malta u Għawdex. Għalaqstant, appellat lil Prim Ministru Robert Abela sabiex il-lezzjonijiet isiru kollha kemm huma online bl-istudenti jibqgħu id-dar. Il-UPE saħqet li jekk din it-talba tiġi rifjutata mhux qed teskludi li tieħu azzjonijiet industrijali. Ankollu fl-isfond illi preżentament l-iskejjel ser ikunu qed jiftħu minn hawn u ġimagħtejn oħra b'diversi ġenituri u edukaturi jisħu illi m'għandhom ebda serħan il-moħħ kawża tan-nuqqas ta' pjan mill-Gvern ta' Abela. Pjan illi fi kliemhom setgħu ifasslu fl-aħħar 6 xhur u mhux iħalli għall-aħħar jiem sabiex isiru id-deċiżjonijiet meħtieġa.